Is-sibt filgħaxija il-Ħamrun inbidel f'ġenna għal dawk kollha li jħobbu ċ-ċikkulata, hekk kif għal sena oħra sar il-Festival taċ-ċikkulata. Ir-rabta taċ-ċikkulata mal-Ħamrun tmur lura żmien tal-Kavallieri taħt il-ħakma tal-Gran Perellos meta ż-żerriegħa tal-kakaw kienet tiġi maħżuna propju fin-naħa magħrufa bħala tas-Samra. Festival li għal sena oħra l-10 edizzjoni tiegħu ħoloq atmosfera sabiħa b'idejat ferm innovattivi u b'attrazzjonijiet uniċi waqt li jingħaqdu flimkien diversi għaqdiet ħamruniżi biex joffru serata spettakolari lil poplu Malti. Dawk li attendew setgħu jduqu u jixtru mill-istends armati mimlija bażla ta' diversi prodotti magħmula miċ-ċikkulata. Matul it-toroq kien hemm ukoll diversi attrazzjonijiet magħmula miċ-ċikkulata fosthom pittura fuq it-tila, tatwaġġi, skulturi, body painting kif ukoll tpinġijiet. Fl-edizzjoni ta' din is-sena spikkata attrazzjoni unika l-opra ta' Andrew Farrugia li trasforma t-tema tal-kartuns magħżula għal din is-sena f'xena minn Beauty and the Beast.